Il-MDA tinsab sodisfatta b'dal budget, ħafna mill-proposti li għamilna intlaqgħu u proposti oħra li kienu ingħatawna s-snin ta' qabel ġew kollha estiżi u nħossu li budget li ħajkompli jkabbar l-ekonomija. Di tal-kuntratturi kienet proposta oħra tal-MDA li għall-ewwel darba qed jingħataw għajnuna ta' 200,000 euro biex ibidlu l-makkinarju tagħhom u biex jixtru makkinarju iktar environmental friendly u dawn kuntenti ħafna bihom. Mbagħad għandek ukoll tal-overtime fejn kull min ħaddem in-nies ħajkunu żgur kuntent għax jinċentiva lin-nies li jagħmlu l-overtime għax sarġun tal-lum kienet illi ħafna nies jaqtaw qalbhom minħabba t-taxxa u din hija skema fejn qed tinkoraġġixxi n-nies biex jaħdmu iktar. Dik tal-first time buyers hija tkompli l-gvern jgħin liż-żgħażagħ tagħna biex ikomplu jixtru l-proprjetà tagħhom. Aħna bħala assoċjazzjoni dejjem nibqgħu naħdmu biex iż-żgħażagħ tagħna jibqgħu jixtru l-proprjetà u iktar ma jkun hemm inċentivi iktar ikun ta' gwadan għall-ekonomija u għal kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.